Il-Gvern iffirma ftehim ieħor mal-Caritas li jfisser f'appoġġ ta' 3.7 miljun euro u mifrux fuq 3 snin biex ikompli jiġi offrut is-servizz tagħha ta' riabilitazzjoni mid-droga lil minuri fil-komunità tal-Ibwar. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li spjega kif dan il-ftehim jiżgura l-aqwa servizz lil dawn il-minuri f'riabilitazzjoni. Dan il-ftehim ifisser ukoll żieda ta' 21% jew 650,000 euro fuq dak preċedenti. Nemmnu f'dan is-settur ninvestu fiha investejna bil-aħħar tal-aħħar snin u nistgħu nagħmel commitment li aħna jinteressana minn kulħadd, kull membru tas-soċjetà tagħna. U meta jkun hemm min ikollu bżonn għajnuna, anke jekk fuq dipendenzi, iva rridu nkunu hemm u noħorġu jdilna. Id-direttur tal-Caritas Ent Nigat stqar li dan iċ-ċentru tal-Ibwar beda jilqa' żgħażagħ minn Mejju tal-2021 u s'issa ħadem ma' 140 każ fejn mill-inqas saru 5 sessjonijiet ma' kull individwu li fittex l-għajnuna. Fil-preżent qed jaħdmu ma' 45 familja fejn anke qed isiru interventi ma' żgħażagħ li għadhom fażi ta' esperimentazzjoni. Dan filwaqt li 6 żgħażagħ qed jirresjedu fiċ-ċentru sakemm itemmu l-4 fażijiet u eventwalment jerġgħu lura fil-komunità ħilsa mill-vizzji. Dan huwa investiment importanti ħafna. Il-ċentru ta' Caritas tal-Ibwar għall-adolescenti issa ilna 4 snin li nfetaħ. Allura din l-għajnuna sostanzjali tgħinna biex inkomplu b'dan is-servizz fit-3 snin li ġejjin. Ħafna mill-każi trattati fil-post huma ta' adolescenti li sfortunatament ikunu għaddew minn sitwazzjoni soċjali diffiċli ħafna b'konsegwenza li jispiċċaw jirrikorru għad-droga biħsieb li jtaffu xi ftit mill-uġieħ li jkunu għaddew minnu. Fortunatament il-maġġoranza tal-adolescenti jerġgħu igawdu minn stabbiltà f'ħajjithom u anke jiġu mejjuna minn tim ta' professjonisti saħansitra wara li jkunu temmew b'suċċess iż-żmien ta' riabilitazzjoni minn dan iċ-ċentru.